Dettalji li jħallu lil dak li jkun bla kliem ħarġu mill-awla tal-Maġistrat Ian Farrugia kif fil-qorti bdiet tinstema' l-kumpilazzjoni kontra l-omm akkużata li ġeret lil binta tikdeb dwar missiera. Kawża ta' dan l-allegat gideb Emanuel Camilleri weħel 2 snin ħabs wara l-instab ħati ta' korruzzjoni ta' minorenni. L-ewwel maċċett kien l-Ispettur Sandro Camilleri li daħal f'dan il-każ 3 xhur u nofs ilu wara li ntalab mill-Kummissarju tal-Pulizija. Filwaqt li rrepeta d-dettalji li ħarġu fl-aħħar jiem, fisser kif meta bata l-bint iddominaw xeni ta' ajjatu biki. Dan anke quddiem il-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera li mexxiet inkjesta maġisterjali. Intant il-bint kienet ammettiet mal-eks arus tagħha li mhux veru kien stupra missiera. L-Ispettur irrefera wkoll għal Reni Zerafa u Angel Kuxkiri, fundaturi ta' Puttinu Cares, li stqarru li l-missier kien dejjem ikun ħdejn ibnu li kien marid bil-kanċer. Dan b'kuntrarju għall-omm li marret biss darbtejn ħdejn bina. Fid-darbtejn li huma il-pulizija kellhom imorru biex joħorġuha għax dejjem kien jispiċċa jinqala l-inkwiet. Meta t-tifel tkellem ma' Zerafa u Kuxkiri għalilhom li ġieli kien hemm drabi meta ommhom keċċiethom mid-dar u l-bint ammettiet ukoll li kienet qed tibża tgħid il-verità għax tibża li tispiċċa l-ħabs. L-Ispettur xehed li fil-ħin li miet it-tifel inqalet ġlieda bejn l-akkużata u l-missier tant li din besqet u laqtet il-katavru ta' binha stess. Huwa xehed ukoll li waqt il-funeral it-tifla marret tgħannaq lill-missiera u talbitu skuża, iżda l-omm marret għalihom. Barra minn hekk mal-pulizija ntqal ukoll li t-tfal kienu jitħallew maħmuġin u saħansitra ġieli raqdu barra għax l-omm kienet tieħu xi rġiel id-dar. Intant il-qorti reġgħet ċaħdet it-talba għal ħelsien mill-arrest.